tkompli s-sensiela ħelwa li bdejna ma' dawn l-erba' titfal. Da, t-tifel, għatta ħafna ħin qoddim il-konsol tiegħu u qabditu ġieħ ta' ras. Min fejn taħsbu li tiġi ġieħ ta' ras? Screen, għax għandu jisu blue screen, ma nafx jgħidulu. Jkun jisu bright wisq. Aha. Neħħu naqxej ritratti. Ġifieri intom qed tgħiduli illi dixini tal-blue screen xi kollu. Min nasab fil-PSD kienu għalunna teacher li jizakilla ma nafx, li inti ma taraħħiex, jew ma nafx iżad, nasab blue screen. Jisa li għamil ġiħta rasu, u anka screen. Jien fuq it-tablet tiegħi għandi sa logo tal-blue screen, bħal ta' fasa jiġi iktar ċar. Naf li mettejt, issa li qed li anke jiena fuq il-mobile tiegħi għandi hawnhekk issa setting u xek biex teqleb ikun mal settings ta' hawnhekk teqlibha u jiġi isu iżjed ċar u iżjed skur. U għalli. Għandna ħna wkoll. Blue light filter. Eżatt, proset. Issa dak x'taħsbu li għamel? Dak joll il-brightness u jnizzel il-brightness meta poġġi sabajk fuq fej għandak il-brightness low brightness u mbagħad tikkontrolla ħin. Ġifieri jekk tagħmel lilu ma jaqbdex ġieħ ta' ras imbagħad. Iva, jien dik nużaqqa għax brajta li wisq it-tablet meta jkun hekk naraħ. Sewa, u da it-tablet eżempju, jekk tużaħ qabel ma torqod, taħsbu li tajjeb jew ħażin? Ħażin, imma jinġi li issa sirt nużaħna. Ħażin, anka jien pereżempju nara xi video wieħed u mbagħad nidħol norqod. La jiena mbagħad nħossni ġieli nkun qajjena, imma mbagħad eżempju ħares lejn il-ħin u ngħid tara suppost li narqad, u mbagħad nitfih. Imma għaliex ħażin toqgħod ħares lejn it-tablet qabel torqod, x'għandu ħażin? Għax mhux ma jġielekx torqod, għax huwa qabdek in-nas, imma nisma' storja u nsejt kif. ma tkunx titfih. Vera. Jien meta nara video wieħed ma nkunx irrid nitfih qatt. Imma jkolli nitfih ngħid, u kultant ngħid ġejmi titfih, u mbagħad ngħid le ħa nitfih, u mbagħad nitfih. Allora ngħid jien x'aħjar tagħmel qabel torqod. Jekk ma tellawx dej. Taqra ktieb. Tagħmel taqra ktieb. Taqra ktieb. Imma ejja nkunu honest, tajjeb. Bej il-ktieb u bej it-tablet li mtaslu kieku. Ktieb, jiena ħobb naqra. Anka jiena. Jiena naqra Goosebumps. U intom x'tagħmlu l-iktar? Taqraw jew toqgħodu fuq it-tablet?